Min-nhar l-erba' tingħata bidu t-tielet edizzjoni ta' sensiela tal-laqgħat Gvern li jisma'. Il-kelliem għall-Gvern Carmelo Abela fissrilna kif din l-edizzjoni se tkun waħda partikolari. Id-differenza ewlenija ħatkun li Gvern li jisma' se jibdew issa jumejn wara li tħabbar il-budget. Budget li huwa budget ottimista anke għax il-poplu ottimist anke minħabba riżultati miksuba matul din l-ewwel sena u nofs. U allura hija okkażjoni oħra fejn in-nies din id-darba se jisimgħu anke fuq il-miżuri tal-budget u jkun jistgħu anke jsaqsu fuq dak li l-budget qed jipproponi għas-sena 2015. Biex il-laqgħat ikunu iktar aċċessibbli għal kulħadd, is-sessjonijiet kollha se jsiru fi Pjazza San George. Da minn barra s-sessjoni marbuta mal-Ministeru Tgħawdex li se ssir fil-Gżira Awċija stess. L-ewwel laqgħa se tkun mal-Ministru Chris Cardona, s-Segretarju Parlamentari José Herrera. L-aħħar laqgħa ta' Gvern li jisma' tkun dik mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Dawn is-sensiela tal-laqgħat ikomplu jsaħħu l-komunikazzjoni bejn il-Gvern u ċ-ċittadin. Id-differenza ewlenija ħatkun li Gvern li jisma' se jibdew issa jumejn wara li tħabbar il-budget. Budget li huwa budget ottimista anke għax il-poplu ottimist anke minħabba riżultati miksuba matul din l-ewwel sena u nofs. U allura hija okkażjoni oħra fejn in-nies din id-darba se jisimgħu anke fuq il-miżuri tal-budget u jkun jistgħu anke jsaqsu fuq dak li l-budget qed jipproponi għas-sena 2015.